Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Kultura Ġuli Żara ma tafx min jorganizza l-avveniment popolari Rokestra minkejja li fawwissu li għadda kienet preżenti u tkellmet fit-tnedija ta' dan il-kunċert ban filantropiku. Dan ħareġ minn domandi parlamentari li fihom staqsijiet ukoll kemm jitħallsu artisti oħra. Rokestra u kunċert li ilu jiġi organizzat għal diversi snin mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta b'risq il-Community Chest Fund. Iżda il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista jidher li għandha xi problema b'dan il-kunċert. Il-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici tkellem fil-Parlament dwar domandi parlamentari li għamlitlu tistaqsi fuq qatt ta' temi marbuta ma' dan il-kunċert ban-Nobli. Fuq qudiemnet Ġuli Żara staqsiet numru kbir ta' domandi fuq l-ispiża. Fost l-oħrajn ridet sodisfazzjon dwar kemm tħallsu l-artisti u l-Ministru Bonnici weġġibha li Rokestra mhix fid-dekasteru tiegħu għax ma organizzaħħiex il-Gvern. Issa, Rokestra kif naħseb jaf kulħadd, naħseb jekk issib tifla aw barra tgħidilha Rokestra. Min jorganizza tgħidlek il-Community Chest Fund. Din hija xi ħaġa li ma jorganizzajx il-Gvern u jorganizza il-Community Chest Fund. U jiena għattela lill-Onorevoli Żara ninforma lill-Onorevoli Interpellanta li l-kunċert Rokestra ma jiġix organizzat mill-Ministeru jew minn xi entità fih danu. Bħalli kieku dan ma kienx biżżejjed, reġgħet staqsiet min jorganizza għat-tieni darba wara li Bonnici infurma li ma organizzaħħiex hu. Waqt diskors fil-Parlament, il-Ministru Bonnici qal li baqa' ma setax jemmen kif Żara għamlet dawn id-domandi. Jgħaddu ftit jiem u naġa nirċievi bikju oħra. Għalt li b'referenza tweġiba tal-mistoqsija di fejn għamlet li elenku tad-domandi. Jista' l-Ministru jgħid min jorganizza Rokestra? Għajna għat madina bis-serjetà. U jena weġibta b'mod polit kelli għabtit nad-dibattuta politika ma' għamiltix kif diġà ġie indikat fit-tweġiba. Il-kunċert Rokestra ma jiġix organizzat mill-Ministeru jew minn xi entità fih dan. Il-Ministru Owen Bonnici innota wkoll domandi oħra ta' Żara fosthom dawk dwar kemm jitħallas it-tenur Joseph Calleja bħala ambaxxatur tal-Kultura. Il-Ministru Bonnici infurma li ta' dan l-irwol it-tenur ta' fama internazzjonali ma jitħallas.